dak wiċċa ferm taħqan li se jkollna tarbija kemm qbist kemm kont ferħan li mhux se nibqa' waħdi skur ma' xi ħadd se nkun ma' oħti jew ma' ħija nilabu b'xi ballun kemm ġugarelli ħwejjeġ jixirqu lis-subien għax kienet taf se jkollna u fl-aħħar sirna f'jien u kemm kont notti l-ġranet li jasal dakinhar li nara l-maħbub hija fin-nieqa ġewwa d-dar. Stennejtek kif stennejtek dom ftit tistenna kollu ta' xejn għaliex mulej żammejtu miegħek ejdli għaliex ejdli għalfejn stennejtek kif stennejtek sabiex nilagħbu it-tnejn flimkien riek tifol bil-ġid jintawwar waħdek ma kontx dejn kien hemm jien ilek imxellet tifroka nqajmek biex tibqa' miegħi għas-snin li ġejjin. Iżda wridet gawdih fil-ġenna chasing Michelangelo is-sejt għajmulek. Inħobbok Chase.